Id-dejn fih dan il-Partit Nazzjonalista ħoloq kaos sħiħu qajjem l-irwiefen bejn niesu stess tant l-eks Segretarju Ġenerali Paolo Borċ Olivier ġie fil-idejn ma' uffiċjal qoli tal-partit. Dan żvelatu l-gazzetta kulħadd fil-ħarġa tagħha tal-ħadd fejn tennitlu waqt li kien l-istamperija Borċ Olivier beda jilmenta kif id-dejn tal-Partit Nazzjonalista huwa qoli u uffiċjal fih dan il-partit stess kien pront jgħidlu insejtu żmienek, insejt kemm ħallejt dejn inti. Dan b'referenza l żmien Borċ Olivier bħala Segretarju Ġenerali fl-eqel tal-inkwiet politiku intern ta' Gonzi PN. Tant eskalat il-kwistjoni li sussegwentament wara dan l-ilment Borċ Olivier kellu jinħareġ barra minħabba li ħebb għall-uffiċjal. Hawnhekk l-uffiċjal qalu kollha ħafna mill-pis finanzjarju huwa kollu ġej minn żmien Borċ Olivier stess. Intant huwa fatt magħruf li l-finanzi tal-Partit Nazzjonalista kienu qabdu nniżla minn żmien l-amministrazzjoni ta' Gonzi PN u dawk l-istess nies illum huma madwar Alex Borċ. Eżempju ta' dan huwa li Borċ ikollu jobdi lill-estremisti tal-PN billi jivvota kontra l-budget li beda jidħol fis-seħħ mill-bidu ta' din is-sena. Dan anke jekk l-istess Borċ kien qal bl-iswed fuq l-abjad li huma jikkritikax dak kollu li huwa pożittiv. Borċ Olivier qajjem id-diskors tad-dejn wara li l-kap nazzjonalista attwali sema ċifra kompletament differenti għal dak li semma s-Segretarju Ġenerali Charles Bonello u anke l-ex kap Bernard Grech. Bonello u Grech kienu semmew li d-dejn huwa ta' 32 miljun euro. Iżda l-kap nazzjonalista Alex Borċ min-naħa tiegħu semma ċifra ta' 11 miljun euro b'bosta jistaqsu fejn inħbew l-20 miljun euro l-oħra. B'dan l-aġir ta' Paolo Borċ Olivier jikkonferma l-firda u l-skumdità li hemm fil-kuruturi tad-Dar Ċentrali u fil-Partit Nazzjonalista.